Id-deprivazzjoni materjali u soċjali baqgħet stabbli u f'livelli baxxi f'pajjiżna minkejja l-pandemija u l-effetti tagħha, juru dan l-aħħar ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għall-2021. Fil-fatt fi stħarriġ li sar is-sena li għaddiet fost ftit aktar minn 4,000 familja li bkollox jikkonsistu fi ftit aktar minn 10,100 persuna, waħda minn kull 10 persuni f'pajjiżna kienet imċaħda materjalment u soċjalment, filwaqt li dawk li kienu severament imċaħda materjalment u soċjalment kienu biss madwar wieħed minn kull 20 persuna tal-popolazzjoni. Meta wieħed iqabbel mal-2013 taħt amministrazzjoni nazzjonalista, iċ-ċifri juru li dak iż-żmien kien hemm kważi 20% tal-popolazzjoni jew ftit aktar minn 82,000 persuna li huma mċaħda materjalment. Fl-2021 dan il-persentaġġ niżel kważi bin-nofs għal 9.8% jew inkella ftit aktar minn 49,700 persuna. L-istess għal dawk imċaħda materjalment severament, filwaqt li fl-2013 kien hemm aktar minn 10% tal-popolazzjoni f'din il-qagħda taħt Gvern Laburista u minkejja l-pandemija u l-effetti tagħha, iċ-ċifra niżlet għal 5.5%, differenza ta' 4.7%. Jekk wieħed imbagħad iħares lejn l-indikaturi ewlenin li jintużaw biex titkejjel id-deprivazzjoni materjali u soċjali, isib tnaqqis kbir u sostanzjali mill-2013 sal-lum. Fost l-oħrajn dawn l-indikaturi jinkludu kejla l-kemm hawn familji f'pajjiżna li ma ffordjawx iżommu d-dar tagħhom sħuna fix-xitwa. Filwaqt li fl-2013 dawn il-persentaġġ kien jammonta l kważi 24% fl-2021, taħt Gvern Laburista dan in-numru niżel madwar 2/3 għal 7.8%. Fost ħafna indikaturi oħra kien hemm tnaqqis ukoll f'dawk il-familji li ma jaffordjawx btala ta' ġimgħa fis-sena. Filwaqt li fl-2013 dawn kienu jammontaw għal kważi 56%, is-sena li għaddiet dawn niżlu għal madwar 33%, tnaqqis ta' kważi 23%. Dwar dawn iċ-ċifri pożittivi One News tkellem mal-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Huwa sostna li dawn ir-riżultati nkisbu wara programm estensiv ta' għajnuniet li l-Gvern ta' permezz ta' skemi u miżuri li jgħinu lill-ħaddiema, lill-familji u lill-anzjani direttament u kif ukoll in-negozji. Madankollu sostna li l-Gvern se jibqa' saqaħ mal-art u jisma' kull karba ta' għajnuna sabiex jibqa' intervjeni bi skemi ta' għajnuna skont il-ħtieġa. Dak huwa xi ħaġa pożittiva imma li dejjem irridu nħarsu l-qudiem u nibqgħu moħħnem u nibqgħu insegwu. Dak huwa d-ofert tagħna. Ma rridux ninsew ukoll qed nitkellmu pandemija, għadna ħirġin minn pandemija illi f'pajjiżi oħra għamlet kaos.